One night stand. Wasalna sabiex nilta għaw mat-tielet one night stand tiegħi l-lejla. Fil-fatt din it-tielet one night stand ħolma tagħha li tmur bora bora mal-attur Ray Kalleja. Attriċi li skopriet ir-reċitar jonkella drama ta' età mhux żgħira. Illum il-ġurnata narawha ta' kuljum fis-soap opera Ħbieb u Għadewwa. Sinjuri għalikom Karen Magro. Karen. Good evening, Owen. Kif inti? All right. Very Save well, the best for last year. thank you. Kif inti? All right. Very well. Għandha ħafna mistoqsijiet għalik, għandha ħafna domandi differenti, għax għandha ħafna kurzitajiet, jinna kurjuż. Mela ngħid li jgħid li f'idnejja. Ara tista' takkomoda ruħek, ħana millek famous grouse adattant, tista' tgħaddi. Għamillek famous grouse, bis-silġ jew bla-silġ, kif tippreferi? Bis-silġ hekk joġbok. Jien ħanamillek bis-silġ, ħalli nkun nistgħu nibdew il-konverzazzjoni tagħna. Karen, ovvjament illum il-ġurnata nafuk bħala Karen Magro. Però kun jomx bobitek jew kif jgħidu bil-Malti, x'inhu? Qabela. Qabela. U inti kont waħda minn dawk li drajtu silġa waħda jew tnejn? Waħda biżejjed. Waħda. Kont waħda minn dawk li drajtu mill-ewwel kun jomok miż-żewġa? Aha. Mhux ma kellix problemi. Hekk x'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dawk li jiżżewġu u jażlu li jżommu kun jomx bubitom, ma jieħdux kun jom ir-raġel? Ma nagħtix każ Owen għalija, jekk iridu jagħmlu hekk. Jagħmlu hekk. Ħa ngħidlek tal-aħħar kulħadd isu qed iżomm kuljum u naħseb jien. Naħseb nimxu maż-żmienu. U smajt dwar il-liġi li l-irġieli jistgħu jieħdu kun jom il-mara tagħhom. X'idherlek fuq dik? Wajma. What għarfej? Mhux xorta kollu. What's in a surname? Imma mhux ugwaljanza għodi ġimbat. Imma ma naqbilx magħhom jien dawn l-affarijiet. Kerri kif semmejt iktar kmieni, cheers. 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 Inti attriċi. Ovvjament narawk tinterpreta diversi karattri, però l-imħabba lejn it-teatru skoprejta ta' età mhux daqshekk żgħira, kemm kellek żmien? Meta bdejt il-kors mal-imtada kelli 28. Età li ovvjament għallum il-ġurnata hija ta' pjuttost kbira xellum kulħadd jibda vera ta' edha żgħira. Ma x'kien waslek li tibda daqshekk tard? Meta kont żgħir kont dejjem inħobb it-teatru, l-iskola vol diri dejjem kien li partijiet fil-plays u dejjem ħadd gost. Mbagħad meta wara li żewwiġt, żewwiġna u kollox, darba minnhom ir-raġel tiegħi kienet jisma' fuq ir-radio. Kont għaddejt minn naqra perjodu fej xtaqt nagħmel xi ħaġa differenti f'ħajti u għalli jisma' ħadd jagħmlu l-auditions għall-imtada. Kien hemm Josette Ċappara tagħmel auditions għalli tajjar u mortu għażluni u mit 4 snin. It-Teatru Manuel kuljum le, 4 times a week titqgħu 3 hours or 4 hours a day u lessons ta' dram. Illum il-ġurnata narawk kważi ta' kuljum fuq soap opera Ħbieb u Għadewwa. U jien ngħidlek li eventwalment jiġi ftehom ta' Xavier. Taħseb? Mela. Nispera ma jweġġawx il-xulxin iż-żejjed sakemm jaslu sem. Nimmaġina li mhux faċli għalik bħalissa madof. Spiċċajt pigi in the middle. Ngħidli. Minnaħa jiena li l-għadem nifmu, għax għandu raġun. Da ovvjament għandu ħolma u jkun sbal kbir jekk ma japprova għax għalin qasjar għasseħ. Minnaħa l-oħra Xavier nifmu wkoll. Inti tinterpreta l-karattru ta' Sandra. Sandra. Di Sandra, opinjoni personali, tindaħal naqa fejn ma jisaħħ. Tindaħal ħafna ta' mhux ftit qed tindaħal tal-affarijiet. Tindaħal naqa f'affarijiet kollha qed ngħid l-isma' għal fejn qed tindaħal daqshekk. M'hemmx tagħmel. Dik il-biċċa xogħol tal-10,000 euro tagħmilux. Oh, mamma mia. Sajtuna. Smajt li ħafna nies ħaduha vera. Ħaduha. Mi kont darba ma nafx fejn kont. Jew xi supermarket u ġiddi l-mara. Qatt li inċint. Qatt li xi xċara. Qatt li għal fejn m'għamilx stop payment. Qatt li għal xi xed tajt. Qatt li 10,000. Qatt li drama tagħmel. Għax tajb li ngħidu lill-karattru li tinterpreta puntata minnhom. Għandha ħafna flus u di. U ġiet medda u tagħtu ma xogħol. Mela, mill-ewwel, laqas ħasbet xej. Xaġa simpatika. Xaġa fuq wara. Tini, ma ndejmu xej. Hemmhekk fil-filmat ukoll stajna narawk ma Mendy, mal-attriċi Mendy Mikallef Grimo. Kontu ta' fuq xulxin? Sinna na' fuq xulxin on set, speċta. Kontna na' faftit, jittaf, kontna ġili għaw ħat parti fl-istrina u għek, pero tanti klikjajna issa li vera sirna vera ħbib. U Mendy hekk kif narawha fid-drama, simili tal-karattru tagħha jew le?
Le? Mandu xaqsam, le. ċinu l-karatruġ, ma' x-karatruġ interpreta, sorry, bat, kif għamilt li le, x-karatruġ interpreta. Just having an affair with my brother. Għastaj, blinħe, d-dunni meħdi, jgħal marra ta' Peppi. Peppi għazza pardi, le, mandu xtaqsam. Li, fuq ruħħaħe, unihdu gost, u kollu xuwe, kim ma' le, mandu. Mandu xtaqsam xej, le, s-sordana kien, domanda, mux posta di li għamilt, ma' importax, ma' s-sosnu, dal-ura. Sarajt il-mendi. Tajb li ngħidu li din il-produzzjoni wkoll waslet fi żmien fejn inti qed li vera kellek bżonn li terġa' tagħmel xi ħaġa teatru. Eħe, kont waqaft. Raġel tiegħek kien ma jiflax. Għamel kważi 6 snin kellu cancer. U kważi sena u nofs ilu miet. U kont waqaft kollox, kont waqaft it-teatru, kont waqaft television, għax ovvjament tiddedika l-ħin miegħu. U Mbagħad saqsewni jekk rridx nerġa' nibda, kont fuq programmi ieħor u sem speċ ta' bdejt insemmi kemm nixtieq nerġa' nibda. Nagħmel xi ħaġa u saqsewni u ġitni eżatt. Eżatt. Kemm kont ilek miż-żewġa? 26 years. U nieqes a couple of weeks insomma. U ma kemm kont ilek tafu lill-lost imkollox? Kelli 17 meta ntqajt miegħu u L-għol ġurnata l-għajt. Ma namlux daqsek somma, ma jemma namlux daqsek xorta, mux xorta, jem edita. L-għol ġurnata l-għajt l-lost, intiftakar? Aha, kont naħdem l-offiċu il-Department of Health, il-Ministry of Health, ma Dr. Moran, u kien dakizmin kien tila Brussels, għaw Belgium, sorry, biex jgħamil kors in intensive care l-isptar. U ovvijament kon jusip il-paperwork jina. Iktar kmin zemmejt inna l-sfortunatament Austin għamel snin iġġielet il-marda tal-kanċer. Il-ġurnata l-sir taf li ovvjament xaħat li juqdaqsek qarib tiegħek, xaħat li juqdaqsek viċin ta' qalbek, għandu din il-marda. Nimmaġina tkun qiesa. Kif ra naqra? Waqt id-dinja fuq. X'inhi tgħid is-saħħa imma li tiqbad? X'kien qed tgħid is-saħħa li tiqbad dejjem? L-ewwel qed ikollok l-ewwel ftit ranet xokk kbir, ovvjament. Però tiġik saħħa barranija sa ma nafx minn fej. Imma dik is-saħħa li you learn how to cope with it. U wu tant kien strong fija, allura trid jew ma tridx. Tiddeskrivi kif Austin preparak li ħatħallu l-xulxin tgħid inti. Dejjem. Kif? Dejjem. Kien jaq l-ewwel net u kien nurse allura kien jaf profession tiegħu by nurse, kien jaf sa jiġri eżatt. U kellu pancreatic cancer, ma tantx għandek ċans is-salfa. U kien jgħid li speċ ta' lesti ruħek, għax in a couple of years jimmur sankunaw, qabel ma mitlesta ħafna affarijiet, biħ il-karozza, paperwork kollha kienet lesta, he prepared me anki. U gawdejna, ħad deċiżjoni li qabel kif ġi diagnosed, iddeċida sma aħna daw is-snin li fadal ħangawdu xulxin. U konna laki biżejt li vera gawdejna xulxin. Ħallellek rigal ukoll. X'ismu? Spencer, fejn? Spencer, le. Mhux qiegħed hawnhekk, però għandna ritratt tiegħu Spencer ukoll. Imqareb Spencer. Imqareb naqra, imma ddeċida għalli isma' minni qabel ma mmut ħanġibu kelb ħalli ma tkunx waħdek għax aħna m'għandniex tfal. Allura qatlu orajt, l-ewwel le Mariċ għax kellna kelb ieħor. U Mariċ għall-ewwel jiġri. Mariċ, Mariċ. Oh, fihom it-trabbil, għax taf x'jiġri. Tant torbot qalbek magħhom, tant issir tħobbhom li nibda ngħid ma I don't need any more heartbreak imma lek jiġrilu xi ħaġa. Veru, veru, veru. Imma le hemm nalla kienu għax vera kumpanija u għalija meta nitħolli dar m'inhiex qiegħda waħdi. Imqareb da Spencer? Imqareb naqra, illi naqra. Ħames nuċċali tax-xemx. Kemm kellek? Ħamsa. Ħamsa? Ħamsa. Erba' tal-vista xi nixtom daw tal-counter, xi erba' siġġijiet, xi twapet l-emmulaw is-soltu. Jekk nitkellmu fuq il-karriera tiegħek fis-serje televiżivi wkoll fuq il-palk, serje partikolari li veru kont nugost nara kien kont ħafna iżgħar kienet is-serje għadha jiżgħar. Tesaġerax fl-età. Le, kont nara iżgħar, kont għadna l-iskola, vera. Ħafna, ħafna. Għadha jiżgħar wkoll. Smajt xi ħaġa dwar Rina, taf meta ġej allura. Jek ma smajt inti ma smajt jien. Inti għad xi kors fid-diplomazija. Qed insaqsi lilek għax iktar titkellem miegħek u ma nettli milli miegħi jew. Ara meta kellha problemi ma kalm mhux magħkom dejjem. Hemmhekk kont interpreta l-parti tal-omm mhux hekk. Ommi lejn, il-fatt li inti kont ikbar minnhom fleta, kont ħosdak id-distakk jew le? Xej, le. L-ewwel net konna teamwork fenomenali. U
we got on very well together, Voldiri. Elaine, kien hemm Carlos ukoll kien it-tifel minn għalija Carlos Farrugia, minn għalija kien jekk qed niftakar sew kien it-tifel tiegħi. Però it was like one big happy family. Għax nintaqgħu kull weekend, konna nibdew filming f'xi 8 taf filgħodu 8 unofsu nispiċċaw naslu d-dar f'xi 10 11, ara trid jew ma tridx you become a family owi. Għax ovvjament tibda tqataf naħin flimkien. Flimkien. Karen, inti attriċi versatili immens, u fil-fatt nixtieq nistiednek tqum naqra miegħi. Għandina sfida żgħira għalik. Nitolbok tiġi miegħi tista' tadda qabli. Thank you. Ħadieħu postok hawn wara qegħdin naraw ftit ingredienti tal-ikel. Tinkwitawx mhux se nibdew insajru waqt one night stand. Għax inkella ħajħasbuna nibdew insajru waqt one night stand ukoll. Nixtieq tilbes naqra dan il-fardal għax fil-fatt għalik għandi naqra sfida naqa interessant immens. Fil-fatt hawnhekk għandna ftit ingredienti li ifimni jekk taqgħodhom flimkien jirnexxilek taqgħod riċetta partikolari. Fir-realtà aħna m'aħniex se nagħmlu din ir-riċetta, però li nixtieqek jiena huwa li hawnhekk għandi l-metodu miktub f'idejja, però nixtieqek tinterpreta b'ċertu moods differenti kif taqbad tgħid, b'ċertu feelings kif ukoll nixtieqek tesprimi. No, dom l-ok faċċata. Għanar. Għanpoġġi l-ek għawek, tajja. Iva, nasibna. Fil-fat, għanpoġġu l-ek naqra mużika u koll, għandu naqra mużika sabiex nejnuk titħol. Irrit namel azzjoni u koll? Mux bil-fors trittu ta' daw l-ingredienti, għax daw l-ingredienti, ovvijament, mus sejrin jaqdu din il-reċetta, tajja. Importanti, ovvijament, hija l-mood li tintefa fija, tajja. Tlaqna blow il-silta mużikali u trid tkun imdejqa. Arbel it-tqiq u l-mela. Aqta l-marġerina kaxxi żgħar u bit-tarf tas-swaba ħallathom sewwa ma' tqiq. Aj, ma sakemm isir qisu frak. Żid l-ilma waħdem sakemm taqgħod l-aġina. Il-xidwe għandek. Isma' ngħid jindawru naqal-mod. Ġej Valentine's Day, għandi bżonn nokek naqa senswali. Sexy! Tlaqna! Riċett oħra! Għasel sew il-piżelli bl-ilma friz. Borma zaħra għad il-pizelli bl-ilma u sajjar fuq dar xerim nar. Nar, sorry, nar, spelling mistake li nar taħna. Isħana importanti biex il-pizelli jirtaħ. Jista' jkun li minn ħina liħor ikollok bżonn iżid ftit misħun biex il-pizelli ma jixxutta. Naddu issa l-atmosfera li jmiss, għandi bżonnok irrabjata. Aħsel uqa tal-korrat basalu tew. Huwa li jom sakjam ikollhom kulur sabiħ. Kannella. Zit maħħom il-spinaċi, ton ta' zejt, noċa buskata, ħabaq zebuċu l-pizelli. L-aħħar atmosfera maġla u panikjata, Karen. Iftaħ l-ġina. Importanti li tafas ħafna. Ħalli l-ġina. Mux etna, rata. Għalep il-taħlita u xerret il-bajda fuqa. Eġat il-wiċ bil-ġina, s-satan iċan il-form. Importat li il-form ma jkun sħun ħafna, pero lanqas kisa, nidġes il-wiċ tal-ġina, furketta, biex kun hemm fejn joħroġ il-twar. Stenna sakemm sir. Daqseq. Daqseq, għax ġbaj. Użgu. Kan sandu minn sajjar. Mux ekis man ħan jitolbok tnaħħi l-fardal bil-mot il-mot jena. U sadattant ninżlu l-isfel sabiex neħdu postna, għax jena tajb li nejdu li jemmek għandi apparat sofistikat ħafna li bieħ dejjem jirnexxieli nġib memorji interessanti immens għal one night stands tiegħi. U nixtieq nara x'memorji ser nġib lilek. Tajjeb, ħanaraw li ma' silta mużikali ser nsibu għal Karen Magro. Irrilassa, nisimgħu l-mużika. Ara tlaqna. Gladiator. F'min tfakrek? Rej Kalleja. Isma, fl-introduzzjoni, qabel ma nitkellmu għal fej Gladiator fakrek f'Rej Kalleja. Fl-introduzzjoni semmejna li Rej Kalleja il-ħolma tiegħek hija li tmur Bora Bora. Għax dejjem ngħidu. Meta jkollna ċans, għandna piggy bank inwaddbu l-flus, ngħidu fl-aħħar il-bucket list tagħna Bora Bora. Ħabib ħafna inti Rej. Ħafna. Ħafna. U close, ħafna li anke fiż-żmien li kont għaddej fiż-żmien diffiċli, ovvjament ħabba s-sitwazzjoni ta' Austin. Issa bdejna ngħidu li għan ixxieħu ftit iktar. Il-bucket list tagħna naqtaw żgur morru Bora Bora nagħmlu 2 weeks. Bil-qiegħda fuq sambid ma nagħmlu xejn. Tiftakar kif kont iltqajt ma' Rej? True Rej, true Claire, aġus niftakar.
konna kienu jaħdmu fl-istess kumpanija, Claire kienet miegħi fl-istess kors ta' drama u sinna nafu xulxin. Iġveri l-koħbib, ħazin. Ħafna. U għalfej il-mużika ta' Gladiator tfakrek frej? Għax peress li ħaparti f'Gladiator. Konna morna naraw il-film flimkien. U kif poġġejna, ovvjament, in-nies fis-sinema, kulħadd kien jaf li hemm Ray Kallija. U konna bil-qiegħda, jgħu Ray, jiena u Austin. U meta deru mar laqsna is-sentenza time to go, Lucius, jew ma nafx. Abad li idejja. Tanta fasi li bdejt inweġġa u kulħadd fis-sinema jiena jkolli. Ħanġbu lek naqa' memorja għax aħna nirxilna nsibu din is-silta mill-Gladiator. Ħa naraw flimkien. Are you the one they call the Spaniard? Yes. They said you were a giant. Master Lucius, it is time. I have to go. Your name is Lucius? Master Lucius, it is time. Kulla bil-għaj wirżu. Bek sajna raw l-rej u koll. Isma, tafx għalli u rej bat l-messaċ, għax bdejn għajdu li għatin fitxa biex nejn fitxa. Għalli għarat intilla fax tant kelli klim. Misma, nikin ru għal-prestiġu simmesa minn dak il-film. Da zguru, ħafna. U għat mill-ikbar film saqat nħadmu. U jien pers li kiri ħabib ħafna, I was very proud of him. Ek, vera sentenza darm. Jek tajtila sentenza, sentenza, ma sentenza. Prestiġu zammenz. Ħafna. Għal sentenza ħaj intu kont l-assistenta personali ta' Dr. Alfred Sant. Kif tiddeskrivi hekk is-sentej li kont taħdem miegħha? Busy ħafna, kellna xogħol, tkun xogħol impenjat immens sewwi. M'għandekx ħin. Tqum fil-għodu tajt pereżempju għandek meeting fid-disa fl-għaxra. Minn għalik li għandek da kollox ippjanat u l-affarijiet jinbidlu sekonda, ovvjament, speċjalment build-up qabel elezzjoni. Però a very exciting time. Kif tiddeskrivih bħala persuna lill-Dr. Sant? Ħanajdlek jiena dejjem mor tajjeb ma' Dr. Sant. Dejjem. Bniedem sensitiv ħafna, ħafna. Għeni ħafna, meta speċjalment meta kien ma' jiflaħx Austin, ħafna nies jgħidu li ma kif jista' jkun. Tal-bniedem, l-istess bniedem li qed titkellem inti fuq li qed naraw aħna, imma hu minnu hekk, però once li ssir tafu, very relaxed ikun ta' miegħek. Issemmi kif kien jibbekkjak ħafna fi żmien anke li Austin kien qed jieħu l-kura l-Ingilterra. Qatt għallek xi ħaġa li vera baqgħet markata fil-memorja tiegħek. Niftakar darba għax mhux darba, kien iċempel fil-lodu fil-għaxija dejjem biex jara kif aħna sejrin. U meta ċempel darba minnhom fil-lodu kont qed nibki. Sabni nibki u hekk għatlu dot għallik arra. Għalli kif qed nisma leħnek? Għatlu għax naqra dawn hu speċ ta'. Għalli le, għalli żgur ma rridx nisimak hekk. Għalli jiena rrid nisimak b'kuraġġ, ma taqtax qalbek, għalli u l-lejla ħanerġa' nċempel biex nerġa' nisma' kif int. U vera filgħaxija reġa' ċempel għalli hekk irrid nisimak kif suppost. Ovvjament dawk il-kliem meta għandek sitwazzjoni paw. Ovvjament. Ġibba ġejt lura miskin u kien diagnosed hu. Imma it's another story. Karen, inti vjaġġajt ħafna, mortu ħafna pajjiżi differenti, però dejjem issemmi vjaġġ partikolari li vera missek. Fejn? Il-Maldives. Jew Maldives, li għajdulhom. Għax kulħadd jgħidli minn Maldives, minn Maldives, naf li suppost. Għalli xek, x'laqtek daqshekk? Bellezza. Tant hemm relaxation. Ma vera, jgħidu li ħadd mur hemm ma tagħmel xejn. Vera ma tagħmel xejn u toqgħod bil-qiegħda fuq sunbed u forsi tmur fishing, diving u hekk. Imma tantu post sabiħ, tranquillità li hemm, enormi. U meta titlaq minn hawn dak il-ġen li jkollok u hekk tmur tagħmel ġimgħa. Issu x'għad tagħmel leg stop? U relax. U tinta fa' relax. Jien joġbuni ta' other countries, joġbuni cities, ma niddejjaq xejn. Però small holidays, mhux kbar. Inti mort Lourdes ukoll hux. Eh, kif tiddeskrivi l-esperjenza? Sabiħ ammens. Lourdes aħna tlajna, konna jiena u żewġ tbieb oħra ma' Miriam u Christine kont tlajt. Konna morna xogħol insomma, nieħdu sib il-pazjenti. Volontarjat nemmen. Volontarjat, kollox volontarjat. Kif titħol ara, Lourdes minn barra chaotic. Ħafna minn ibbieħ minn hemm, kummerċjali. Ħafna kommerċjali. Però kif taqbeż biex titolha grotta l ġewwa skit u paċi u tranquillità enormi. Jiddeskrivu kif ħafna nies kif jidħlu l-ewwel darba fil-grotta jibku.
ħana mhux nibku l-ewwel darba minn najba tim nibku. U jekk tmur għall-flambo, jekk tagħmel tajt ir-rużarju jekk titla'. Għaliex imma jibkun nies. Innaħseb temozzjona ħafna ruħek, trid jew ma tridx. L-ewwel net tara in-nies kemm għandhom fidi u li ħajfiqu. N-nies morda li jmorru hemmhekk, tant ikollhom fidi. Li bil-fors t-emozjon, ma tistax inti, jina ma nafx jekk qatt mar xi ħadd u ma emozzjonax ruħu. Bil-fors trid jew ma tridx, you get very emotional. Naraw naqra t-insilta mużikali fejn ser toħodna Karin. Mela le. Ħa naraw. U mill-ewwel. U naraw x'in hija t-insilta. Kemm qegħdin aħwa Karin intom? Erba' b'kollox. Erba'. Kolla girls. Girls and one boy. Mela x'naqam fisset il-boy. Naqra fisset dan kien. Hekk il-memorji taż-żużija tiegħek hekk. Ma fejn huma bbinati ilma lokalità? Aħna konna fis-sajf dejjem nitlaw Buġibba. U f'dak iż-żmien Buġibba qabel kemm kien hemm djar, vuol dire kien hemm bungalow kbira fin-nofs u bagħad erba' djar fejn konna noqogħdu aħna u kollha kollha dej xurxin meta konna rqaq. Kolla dej xurxin konna. Allura, verament, kif issejjaħ street kids, però l-mama u papa, they weren't worried għax aħna stajna noħorġu nilabu. Ma kienx hemm dawk il-karozzi għaddej mit-triq. Konna nilabu differenti. Differenti, ħafna. Żożija sabiħa, u kena żożija sabiħa. U hemmhekk għalhekk jgħidu bil-Malti żmien ħelu. Kif għaddej? Grazzi ħafna Karin, ringrazzi aktar li sibt il-ħin sabiex tingħaqad miegħi hawnhekk il-lejla. Għandi ftit rigali għalik, grazzi għal Code Zero. Għalik għandi prodotti tax-xar kif ukoll grazzi għal Pro Nails għalik għandi voucher sabiex inti tkun tista' toħseb il-kura ta' Dufrejk. Grazzi għal The Smart Skin Clinic għalik hawnhekk għandi voucher sabiex inti tkun tista' tmur hemmhekk toħseb il-dera tiegħek. Le, però isman kulħadd jieħu gost ftit pampering le. Mew żgur. Mhux kulħadd jieħu gost. Isman u naf li l-ġurnata tiegħek hija impenjattiva immens, għalhekk ħadd ħsib ukoll li inti prodotti berokka sabiex inti dejjem taffronta il-ġurnata b'ħafna enerġija. Grazzi wkoll għal Inglot The Studio għalik għandna voucher sabiex inti tkun tista' tmur hemmhekk toħosb il-kura tad-dera tiegħek kif ukoll ta' kwista diversi servizzi mingħand Inglot The Studio, kif ukoll grazzi għal Home Trends għalik għandna voucher sabiex inti tkun tista' tmur għand Home Trends u tagħżel ftit aċċessorji tad-dar għalik u kull darba li tħares lejn dawn l-aċċessorji tiftakar. Eżatt, fil-one night stand kont se ngħidlek. Thank you. Grazzi ħafna Karin. Jiena minn hawnhekk malajr inħeġġiġkom u nfakkarkom fil-Facebook page tagħna One Night Stand meta titħlu hemmhekk intom tkun tistgħu tieħdu sehem f'diversi kompetizzjonijiet. Fost l-oħrajn għandna kompetizzjoni flimkien ma bata. Fil-fatt jekk intom titħlu hemmhekk u tikkummentaw fuq dan ir-ritratt li qegħdin taraw bħalissa fuq il-Facebook page tagħna, intom titħlu fiċ-ċans li terbħu voucher grazzi għal bata. U minn hawnhekk insellmu lir-rebbieħa tal-ġimgħa l-oħra li hija Susan Vella nawgurawla u ngħidula proset. Aħna ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, nkunu magħkom minn hawn ftit ieħor b'aktar informazzjoni dwar One Night Stand.